Ir-rapport ippubblikat mill-Aġenzija Internazzjonali DBRS Morningstar jikkonferma li tkabbir ekonomiku ta' Malta kompla jisbuq l-ekonomiji tal-pajjiżi Ewropej. Dan wassal sabiex l-ekonomisti tad-DBRS ikklassifikaw il-credit rating ta' Malta fil-livell A high bi prospetti stabbli. Fir-rapport, l-esperti attribwixxew dan ir-riżultat għal diversi raġunijiet, fosthom għas-sussidji tal-enerġija u rata baxxa ta' qatt. Ġie nnotat li fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-ekonomija kibret b'6% minħabba fost oħrajn żieda fit-turiżmu u domanda domestika b'saħħitha. Ir-rapport jirreferi għad tbassir ekonomiku tal-Bank Ċentrali ta' Malta li fost oħrajn jgħid li din is-sena l-ekonomija se tkun kibret b'4.4% u sena d-dieħla huwa mbassar li tikber bi 3.5% illi l-ekonomisti tad-DBRS xorta jqisuh bħala tkabbir b'saħħtu. L-esperti kkummentaw ukoll dwar id-deficit ta' Malta li s-sena l-oħra kien jammonta għal 4.6% tal-prodott domestiku gross, li huwa aktar mill-medja tal-pajjiżi fiż-żona euro. Ġie nnotat li d-deficit żdied minħabba fost oħrajn is-sussidji tal-enerġija u l-miżuri ta' appoġġ għar-ristrutturar tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. L-ekonomisti kkummentaw li dan wassal sabiex Malta ddaħlet fi proċedura ta' deficit eċċessiv u għalhekk il-Gvern Malti obbligat li fl-4 snin li ġejjin id-deficit ikun anqas minn 3% tal-prodott domestiku gross. Hawnhekk l-esperti jirreferew għad bassir finanzjarju tal-Gvern Malti u qalu li d-deficit huwa mbassar li jonqos għal dan il-livell sas-sena 2027. Minħabba li qalu kull ma jmur il-Gvern qiegħed jiġbor aktar it-taxxi u l-pajjiż baqa' jesperjenza tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Bil-banda l-oħra l-ekonomisti huma tal-fehma li prezzijiet ogħla tal-enerġija madwar id-dinja jistgħu jaffettwaw id-dħul tal-Gvern mill-iskema ta' ċittadinanza b'investiment u t-taxxa tan-negozji. L-ekonomisti kkummentaw ukoll dwar id-dejn pubbliku u waqt li rikonoxxew li dan kompla jiżdied minn sena l-oħra, qalu li l-pożizzjoni fiskali ta' Malta hija ferm aħjar mill-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej. L-esperti attribwixxew din iż-żieda fid-dejn l-iktar minħabba l-ispinta finanzjarja li ngħatat sabiex twaqfet il-linja nazzjonali l-ġdida KM Malta Airlines. Madankollu r-rapport tad-DBRS jgħid li d-dejn tal-pajjiż mistenni jonqos b'mod gradwali fis-snin li ġejjin. Dwar il-governanza, l-esperti rikonoxxew il-progress li jagħmel il-pajjiż f'dan is-settur fosthom fil-qasam ġudizzjarju. Madankollu r-rapport tad-DBRS jgħid li Malta jeħtieġ li tkompli jissaħħaħ l-effiċjenza sabiex tikkontrolla aħjar il-korruzzjoni.